Nil-għawkom għal episodju ieħor ta' nifhmu lil nfusna aħjar. Illum miegħi kif qed intaraw għandna lill-bniedem speċjali ħafna, l-Arċisqof Emeritus ta' Tirana Albanija, il-Patri Dumnikan George Frendo. Grazzi ħafna tal-li l-għajt l-istadina tiegħi li nagħmlu diskussjoni. Grazzi ħafna, Riki, bil-qalb kollha. Għal pjaċiri li kombinazzjoni sir nafu l-xulxin, għanna l-ewel permess ta' e-mail, imma kelli xort imbagħad li niltaqa' miegħek personalment. Eżatt, fil-fatt jiena min jafni u jafni nagħmel dawn il-tip ta' diskussjonijiet, jaf li jiena bniedem xettiku naqa eċetera, eċetera. Però meta ltqajt miegħek u kellimtek fil-privat, il-vera rajt bniedem sabiħ. Għet nitkellem onestament miegħek. Ġifieri, ħafna nies forsi għandhom l-istampa li għax bniedem ikun arċisqof jew whatever, tipo jħobbu jillejbilja wkoll li jishom l-istess nies. Imma fil-każ tiegħek kif ħa naraw fid-diskussjoni, imma opinjon kull bniedem kulħadd storja għalih. Ekku, iva. Ħalli nibdew naqfuqek innifsek bħala bniedem, bħala Patri Dumnikan. Int bħala bniedem, min inti bħala bniedem? Sewa, jina, l-għonnek pala isem oriġinali, jina Tony kien jisimni, imma jien kont l-aħħar wieħed illi bidlu li jismi dak iż-żmien kien hemm id-drawwa li meta wieħed isir reliġjuż jidħol f'kunvent ibidlu lu ismu. Jiena kont l-aħħar wieħed. U jien stess għażilt George għal żewġ raġunijiet. L-għonnek ta' xina meħal ormi u allura San George. Però hemm raġuni oħra wkoll għaliex jiena qabel ma dħalt fil-kunvent kont fil-mużew u xarajn biss qabel ma dħalt fil-konvent kien miet dun George Preka, l-lum san George Preka. U allura din kienet raġuni oħra għaliex tlabtom illi jagħtuni l-isem George. U l-lum kulħadd jafni bħala Patri George. Kultant jgħidu li skużani tagħmel li x'eċċellenza, ngħidulhom hi dak li sbaħ titlu Patri jew Father għaliex Patri minn Padre. Fisser missier, u aħna hekk irdu nkunu ġveru mistrijiet. Iva, saqsejtni allura, jiena verament nirringrazzja l-Alla li ħajti kienet mżewqa ferm. Kelli ħafna esperjenzi li permess tagħhom ħassejt li kbirt, tajjeb, u ta' dan nirringrazzja l-Alla. Twuliti. Twulitek, eżatt, kif inti twilit, ma ġabha kull tifel ieħor. Twilit fil-1946, jek minix sejjer. 46, that's right. Kien dak kif spiċċat il-gwerra, saw wieħed jista' jimmaġina l-ambjent kif kien hawn Malta. Il-faqar, il-ġuħ, dak li jkun forsi biżgħat fuqhom in-nies għax bintilfu l-familjari, kull ma wkisser. Int, kif kienet it-tfulja tiegħek? Kif hekk tat-tfulja tiegħek? So, l-ewwel net irid ngħid li l-familja tiegħi oriġini kienu minn Bormla. Iżda minħabba l-gwerra ċċaqalqu marru ħall-qormi u baqgħu hemmhekk. U jien fil-fatt twelidt hemmhekk. Konna seba aħwa. Jiena kont il-ħames wieħed. L-ikbar disgrazzja li kienna fil-familja kien meta kelli 10 snin biss. U missieri flittata ta' 46 sena kien għadu relativament żgħir. Ħallina, miet. Naturalment, batejna biex komplejna nikbru familja kbira u xta seba. U barra minn hekk kelli hija 8 snin ikbar minni li kien diġà fil-kunvent ukoll Dumnikan. Tajjeb kien diġà beda jistudja l-filosofija kien għadu mhuwiex saċerdot. Ma kien qed jistudja s-saċerdozju ġifieri bħala Dumnikan. U biex inkompli dil-parentesi miet fl-Albanija difatti, għax konna fl-imkien missjonari hemmhekk, miet hemmhekk. Meta kellu iva. Meta kien għadu kemm għala 65 sena, miet hemm ħisrem, mewta ħisrem. Insomma, biex inkompli da xejn fuq it-tfulija. Fortunatament kien għadu kemm sar aċċessibbli għall-fqar il-Lajsium li kien l-ħjar skola nistgħu ngħidu dak iż-żmien hux. Kien għadu kemm ġib xejn u bis-saħħa ta' hekk stajt inkompli l-istudji tiegħi, altrimenti żgur il-familja tiegħi ma setitx taffordja illi jiena inkompli l-istudji
fi skola privata. Iva, u bħala għazazu ħassejtu koll jien għal-ħija sejħa għal-ħija saċerdotali u bħala Dominikan. Bħala Dominikan għalix diġa fil-fatt li kont fil-mużew kelli xew għallura tal-predikazzjoni. Il-Dominikani għandhom u jissejjaħ uffiċjalment di fatti ordni tal-predikaturi. U minħabba fek ukoll iddeċidejt li inkompli fil-ħajja Dominikana. Sa 16 sena. Ħaw waqfek sekonda hawnhekk. Meta inti kont fiż-żożija tiegħek. Sewwa. Bħal kull żagħżugħ u żagħżugħa oħra, bidem ikollu ċertu ġibdiet forsi lejn mara fejn lejn raġel whatever. Inti personali, how you cope with it? Kellek dik il-ġibda li jkollok familja li jkollok relazzjoni jew kont ħossok li għandek toqgħod tgħix ħajtek single u taċċelebrat? So, rrid ngħid li kont avventurus ħafna, dak iż-żmien li kont għadni żagħżugħ. Kont avventurus ħafna, però illa jsihom kienna diversi li ta' dik l-età ta' 14 tajjeb diġà bin-namrata. Ta' sekku bin-namrata. Tajjeb, jiġifieri jiena wkoll kien hemm żmien ukoll meta m'għaliex kelli namrata imma li kont inħossha wkoll hux il-ġibda lejn is-sessi. Tajjeb normali. Hija naturali u normali. Normali. U fl-aħħar mill-aħħar ngħidlek iċ-ċelibat għandu valur meta jkun għażla libera, personali. U nħoss li ekku ċ-ċelibat kien għażla totalment libera għalija. U għalhekk ta' 15 kont diġà ġifieri ċar fuq il-vokazzjoni tiegħi, deċiż li inkompli f'dik il-linja. U kont għadni relativament żagħżugħ ukoll meta dħal fil-kunvent ta' 16-il sena. Konna dħalna flimkien jien u sieħbi Paul Cremona li wara mbagħad sar Arċisqof. Tanna flimkien jiena u difatti jistu kellna l-istess curriculum vitae. Tanna flimkien, studjajna flimkien, għaddisna kważi flimkien, jien kont ftit iżgħar minnu għalhekk għaddis ftit warajh. Ruma komplejna studji komplementari flimkien, mbagħad u Malta bdejna nagħlmu flimkien, mbagħad it-tnejn superjuri lokali, aktar tard anki provinċjali, kappillani. Insomma, domma l-stages biex bdem jasal jilħaq u jiġi ddikjarat isqof, arċisqof? Iva, l-proċess huwa. Lax, per eżempju, jiena personali, ma nafx xi ġifieri ilgħalab bdem jsir arċisqof jew isqof, x'ikunu r-ranks kif għandu jimxi, kif għandu jitla' jew l-attributi ta' bniedem għalfejn jiġi seħħ u jieħu r-rank ta' isqof. Normalment ikun persuna li diġa ftit jew huwa magħruf jew għall-iskola tiegħu, għall-istudji tiegħu jew għall-pastorali tiegħu. Nitkellem fuq in-nifsi, jiġifieri jiena meta mort l-Albanija. Ta' kemm mort l-Albanija? Kelli dak iż-żmien fil-97, jiġifieri kelli 51 sena. 97 ittejt fil-gwerra mela? Għal-gwerra tal-Jugoslavia, tal-Kosovo? Dik iktar tard, fil-99 dik. Imma fil-97 kien hemm irvellijiet fl-Albanija, kien hemm irvellijiet għaliex kien hemm banek li kienu qegħdin jagħtu imaxijiet għoljin ħafna u mbagħad kollha fallew u l-poplu protesta bil-kbir. Ħafna kienu westew ġidhom kollu f'dawn il-banek, tajjeb, u allura dawk l-irvellijiet ħadu mill-imħażen tal-armi, ħadu l-armi, kien żmien verament perikolus. U kif għażet li tmur hemm għax tipo kif pajjiż, kif pajjiż tipo mhux komdu għallak li jkun biex imur, tirriskja ħajtek ukoll hemm hekk. Ekku, kien għadu kemm waqa' l-komuniżmu fl-1991 l-Albanija kienet l-aħħar pajjiż tal-Ewropa Orientali, tal-Ewropa Komunista, l-aħħar pajjiż li raq l-waqa' tal-komuniżmu. Għax il-komuniżmu fl-Ewropa tal-Lvant waqa' nistgħu ngħidu 1989 l-aħħar pajjiż kien ta' Ċawċesku u r-Rumanija. Fil-waqt li l-Albanija il-komuniżmu waqa' wara. Jannar frar tal-sena 91, 1991.
Ija, ma wara l-waqt tal-komunizmu kien il-Papa Giovanni Paolo II kien għamel appell lill-reliġjużi biex jiftħu missjoni fl-Albanija. Għaliex il-Knisja kienet kompletament distrutta fl-Albanija, kien l-iktar forma ta' komunizmu aħrax mill-punt di vista uman u l-iktar anki l-iktar anti-kristjan, anti-reliġjuż. U d-dittatur kellu mibeda partikolari għal-Knisja Kattolika. Illi għaliex, l-ewnet għaliex kellu dik l-ossessjoni li l-Kattoliċi huma spiji tal-Vatikan. Ridikola. Imma bat anki għaliex il-kleru kattoliku kien l-iktar format. Difatti f'diskors tiegħu kien qal li mal-Kattoliċi kellna għadma jibsa biex nikkonvinċuhom il-komunizmu. Għaliex kienet ir-reliġjon l-iktar b'saħħet hemmhekk li kienu twemmin. Hemmhekk bħala numru l-Islam. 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 Kattoliċi dak iż-żmien konna biss madwar 11% kienu. Illum żdied il-perċentwal. Imma u kien qal espressament għaliex il-kleru kattoliku ġi edukat f'universitajiet oċċidentali. Bħal kull dittaturu kellu mibeda speċjali għall-intellettwali. U għalhekk il-mibeda speċjali lejn il-Knisja Kattolika. Knejjes kattoliċi spiċċaw jew biex ġew imġarrin. Jew mużewijiet jew inkella palazzi ta' sport. Tajjeb jiġifieri jara xej il-Knisja kellha tibda from scratch wara l-waqt tal-komuniżmu. U l-ġeneral tagħna tal-Ordni tagħna kien avviċinani kont provinċjali ħeġġiġni biex niftħu missjoni hemmhekk l-Albanija. Domna daqsxejn se kemm iddeċidejna, imma fl-1995 iddeċidina iva, niftħu missjoni hemmhekk. Jiena appena spiċċajt mill-uffiċċju tiegħi bħala provinċjal, wara 8 snin provinċjali, deċidejt il-limur hemmhekk. Kienet ilha miftuħa sena il-missjoni tagħna. Iva, u mort kif kont qed nispjega u f'dik is-sena tal-irvellijiet 1997, meta kont ma tazzardax toħroġ mid-dar wara nżul ix-xemx. Kien verament perikolos, kulħadd bl-armi, tajjeb. Imbagħad kellna l-kriżi l-oħra tal-1999, il-gwerra tal-Kosovo. So aħna bdejna l-missjoni tagħna fraħal bejn iż-żewġ bliet prinċipali tal-Albanija, Tirana u Durres. Durres hija t-tieni belt importanti. Aktar tard ċallaqna għal-Durres. Imma fi żmien il-gwerra tal-Kosovo konna għadna f'dak ir-raħal sukt. U niftakar jiena kont diġà vigarju ġenerali tad-dioċesi. U allura kont impenjat ħafna b'dan f'dak iż-żmien peress li eluf kbar, għaxrit ta' eluf kbar li ġew bħala rifuġjati hemmhekk mill-Kosovo ġew fl-Albanija. U r-raħal fejn konna kien imdawwer b'ħafna rħula oħrajn fejn kien hemm eluf ta' rifuġjati. Sewwa flimkien jiena bħala Vigaru Ġenerali naturalment mal-Arċisqof u anke mad-Direttur tal-Karitas ħadd naħseb l-organizzazzjoni għall-għajnuna ta' dawn ir-rifuġjati. B'xorti tajba ġew diversi Maltin illi enuna ġew bħala volontiera hemmhekk. Fosthom insemmi anke żewġ tobba, Dr. Daniel Mikallef u Dr. Stanley Zamit. It-tnej kienu membri parlamentari fiż-żewġ partiti kbar ta' dak iż-żmien tal-lum. U taw kontribut kbir dawn iż-żewġ tobba, imma bagħad anki diversi volontieri oħrajn. Tajjeb. Għenna ħafna b'diversi modi, għall-ewwel bdejt tindur jien il-postijiet fejn kienu miġburin dawn ir-rifuġjati. Kull kamra li ippakjata bin-nies, tajjeb, toilet wieħed, insomma qegħdin jgħixu verament f'miżerja, ħafna minnhom jordu fuq xkejjer, u allura aħna bajnuna li ġiet minn Malta, Malta kienet ġeneruża ħafna,
biex nejnu lil dawn ir-rifuġjati. Strajnilhom dawk il-saqqiet tas-sufra, insomma, jibbaxxi, hux. U provdejnilhom ikel, it-tobba kienu ġabu ħafna mediċini magħhom, tajjeb, u insomma affarijiet ta' ikel tal-biss ta' mediċini imma baħt anki flus, tajjeb għajnuna li kellhom bżonn. Baqgħu grati immens, difatti għad għandi xi jittri li ħallewna qabel ma mar lura. Konna anki ftaħna skola għalihom, ftemt mal-direttur tal-iskola ta' dak ir-raħal, u allura aħna klassijiet apposta għalihom, xtrajnilhom anki fotokopjer għax dawna ġew. Ta' fuqhom senduqhom, mhux laqas kodba ma ġabu xejn, tajjeb. U somma organizzajnilhom ħafna attivitajiet lil dawn it-tfal. Pala nsebbi dan, pala speċi ta' rikonoxxenza, is-surmas tal-iskola mbagħad organizza ikla għalina l-Maltin, jiġifieri aħna żewġ patrijiet li konna hemmhekk, jiena u hija Patri Ġwan Frendo. U anki l-volontieri li kienu ġewwa ġejnuna, ikla ma' teachers. U matul din l-ikla, insomma, fl-aħħar tal-ikla mbagħad tibda sfin. U kien hemm l-iżgħar teacher twajla li ġiet fuqi biex nisfen magħha. Jiena qatt ma sfint. Qatt ma sfint f'ħajti u għedtilha le, għedtilha jiena qatt ma sfint ma nafx nisfen. U dik telqet miskina kuta fosta. Il-master li kien ħdejja għalli jisma' li skont il-kultura tagħna taf meta tfajla tiġi fuqek biex tisfel magħha huwa insult kbir li inti ma taċċettax hija. Qatlu ma nafx nisfel, qed qatt ma sfint. Qallu inti kemm tagħmel daqsxejjek, qatlu rajt, imbagħad allura għamiltilha sinja ġiet u bdejna nagħmlu daqsxejjek insomma. Kienet verament tad-daħq għalija għall-Maltin li kienu preżenti. Ħa nagħmlek kemm post fuq dak kollu. Meta bniedem ikun qiegħed f'daw is-sitwazzjonijiet fejn jara nies joqtlu lil ħadd ieħor, Musulman joqtol il-Kattolku, l-Kattolku joqtol il-Musulman, eċetera, eċetera. Jiena naf hekk illi l-akbar regola li għandha kull reliġjon huwa wieħed komuni. Ġifieri dak li ma tixtieqx li ħadd ieħor jagħmel lilek, tagħmlux lil ħadd ieħor. Il-Koran jgħallemek, il-Bibja tgħallemek, il-Buddiżmu jgħallemek, il-Hinduiżmu jgħallemek, u ħafna mir-reliġjonijiet li huma dwar id-dinja jgħallmu. Dak bħala regola ġenerali. Anke l-etika ġenerali. L-etika ġenerali. Allura, jekk kulħadd jemmen f'xi ħaġa, sa rilevanti hux Musulman hux Kattolku hux Buddist, u jemnu illi dak huwa l-ogħla kmand illi wieħed jista' jobdi. Iva. Kif jista' l-bnedem imbagħad jasal f'dawn it-tip ta' diżumanitajiet illi joqtol lil xuxin. Fisem whatever ideal reliġjon politika li jkun fija, jekk suppost dak huwa l-unika kmand li kulħadd għandu jsegwi. Irrelevanti x'reliġjon għandek. Veru, veru, veru. Però kif jgħid San Tumas ta' Aquino Dominikan, qal li l-kultura hija second nature għall-bniedem, hija isa natura oħra. U meta wieħed ikun trabba f'ambjent, f'ambjent kattiv, ambjent mingħajr rispett lejn id-dinjità tal-bniedem. Sfortunatament hu jassimila ruħu minn dak l-ambjent u ma jħoss dan il qed issemmi inti din in-norma etika bażika ta' dak li ma triġi li ħadd toħru jagħmel lilek tagħmlux lil ħadd ieħor. Jiġifieri mela prattikament l-upbringing ta' fejn wieħed jitwieled, kif ifetuh psikoloġikament, huwa bil-ferm b'saħħtu iktar mill-fidja u t-tagħlim ta' bniedem. Għaliex jekk inti qiegħed għenidu qiegħed l-Albanija, għandek il-Muslim, għandek il-Katliks, għandek reliġjonijiet oħra. Dawn kollha jgħalmu dal-kmandament imma mbagħad ħabba li qegħdin f'ambjent ostili violent ħafna u raw ħafna makabritajiet. Daqshekku jieħdilhom over ġifieri da kollu twemmin tagħhom li ma jiġi over. Preċiżament, difatti wara l-waqgħa tal-komuniżmu kien hemm perjodu ta' anarkija fl-Albanija. Anki speċjalment f'dawk l-irvellijiet tal-1997 li diġa semmejt, fejn kien hemm ħafna qtil u dan, sew minħabba l-atroċitajiet li kellhom esperjenza tagħhom waqt il-komuniżmu.
jekk tara l-atroċitajiet li wettaq il-komuniżmu tgħid dawna bil-fors ma tant setgħu jiżviluppaw il-sens morali fil-ħajja tagħhom. Illum naturalment il-sitwazzjoni bidlet ħafna. Religjonijiet irreġgħu daħlu tajjeb. Aħna mill-lek domanda li hija loġika min qed jaraħħa. Jekk dawn in-nies tipo isom ġew programmati mill-kultura u s-soċjetà fejn kienu qegħdin fija. Issa fil-każ tal-Kattoliċiżmu jgħallem li bniedem skont kif jgħix ħajtu imur l-infern jew il-ġenna. Issa, allura bniedem fuq li ma bażi ħajġi ġaġġd minn dal-aspett il-morali tiegħu jekk il-morali tiegħu da ġew imħarbtin jew ħam fixklin jew addirittura distorti jew ikkanċellati biex iħoss li ħadd ieħor umanament. U da jwettaq u jgħix ħajtu ħażina. Allura fuq li ma bażi ħaj kastigaħ alla dak il-bniedem. Fortunatament alla mill da domandi għax min qed jarhom daw id-domandi fimt. Le fortunatament alla ma jiġġudikax bħal ma jiġġudikaw il-bnedmin. Jekk tara per eżempju il-parabola tal-ben il-ħali, l-isbaħ parabola li għandna fl-Evanġelju. Hija parabola li tmur assolutament kontra l-loġika umana, tajjeb dan il-żagħżugħ illi ħalla l-missieru berbaqlu ġidu ingħata għall-vizzi man-nisa u kollox, tajjeb, meta ġi fixxa mbagħad iddeċida li jmur lura. Imma mbagħad għandna l-figura tal-missier illi qed jistennih. Lemħu meta kien għadu l-bogħod aqas kellu s-sabar illi jasal id-dar. Parabola veru tara d-dettalji ta' dik il-parabola veru saħrek. Dik mill-aspett ta' redemption li bniedem tipo dejjem għandu ċans ta' maħfra. Iva, ma. Imma mbagħad il-vitmi li jkunu laqtuha, eżempju jiena, ħanġib eżempju fuqi. Jiena nkun trabbejt ġol gwerra ambjent ostili, allura tipo emotions u feelings prattikament ikunu ġew kanċellati. U jiena eżempju noqtol 10 min-nies oħra f'ħajti. Dawk l-10 min-nies kellhom it-tfal, kellhom l-omhom il-missierhom, daw ara mhix għaddejthom jiena. Dawk il-vitmi fiex jidħlu f'da din il-ħaġa. Redemption qed nifhimha li kulħadd għandu ċans sal-aħħar naqa' bħal kif Ġesu fuq is-salib qallu lill-ħallil qallu ngħidlek sal-lejla tkun qiegħed miegħi, ġifi dik nifhimha. Imma miskien min qed ibgħat l-inġustizzji f'din id-dinja. Kif ħajagħmel paċi f'miegħu innifsu f'qalbu ħabba dawn l-affarijiet? Da żgur, naturalment il-maħfra hija l-iktar ħaġa diffiċli fil-Kristjaniżmu. Naħsebu fil-Kristjaniżmu biss, kull bniedem madwar id-dinja biex taħfer. Kull bniedem, ekku. U sewa, u l-bniedem qatt ma jasal biex jaħfer, kieku mhux għaliex jemmen li hu stess huwa midneb maħfur. U li il-kuraġġ, il-maħfra mhijiex ta' minnu ġifa, ta' minnu dajjef, ta' minnu qawwi. Però l-bniedem li għamel ħsara huwa dejjem fid-dmir morali li kemm jista' jkun dik il-ħsara jsewwiha. Jekk kien tilt ir-raġel li ħalla l-orfni, tajjeb ħalla l-uliet, tajjeb jiena fid-dmir li mhux se jinħafir lidnu sempliċiment billi mhur inqer, imma anke din ngħid dawk li qegħdin ibagħtu minħabba l-qtil ta' dan ir-raġel. Dan bħal meta wieħed li jkun seraq. Tajjeb, sraqt karozza jien mhur inqer u d-nubi maħfur. Leħi, irrid irrot dak li jiena sraqt. Proset. Għaliex dak kien argument meta kont żgħir jiena kont Jehovah's Witness. U niftakru bi konna maħħobtu l-bibin. Kien ikun hemm ħafna dat-tip ta' argumenti u konna rhom banali jiena personali tipo mela jiena lilek sraqtek mbagħad immur fil-konfessjonarju ngħidlu sorry u nitlaq il-barra jiġifieri. Le. Dak li jkun mhux ħajbqa' bis-sorry miskien irid forma ta' ġustizzja. Ekku, l-istess anke bħal malafama, bħal malafama. Kemm kien hemm nies li sfaw vitmi ta' malafama. Ta' żwieġ li tkisser mħabba xi ittra anonima li kienet falsa. Ta' raġel li rikaċċa mix-xogħol l-istess imħabba xi malafama. Jekk jien għamilt malafama, mhux biżejjed għalija li mmur inqer, rrid insewwi l-ħsara li jien għamilt. Prost. Naqbel kompletament bjak. Inti qed issemmi ż-żwieġ. Sewa. Jiena naf illi għax kont nitkellmu qabel jiena u inti, il-linja li ħadd propju inti kienet
fuq il-switch. Tisku. Spieganna l-ewwel net naqa' fuq xiex konti għedna fli kont imħallef fuq daw l-affarijiet ukoll tina naqa' l-ewwel background tagħha l-ħaġa qabel nitkellmu fuq hekk. Ekku le, l-ewwel net irid ngħid li jiena l-istudji tiegħi ruma kienu fil-dritt kanoniku u t-teżi tiegħi kienet fuq żwieġ u divorzju, indissolubbiltà u divorzju. Ma appena ġejt lura minn Ruma il-1973 mill-ewwel l-Arċisqof Gonzi kien ħatarni fit-tribunal bħala difensur tal-vinkulu, difensur taż-żwieġ, u mbagħad iktar tard anke bħala mħallef. Tajjeb kienet għalija kienet esperjenza x'naqbad ngħid iebsa wkoll għaliex hemmhekk tiltaqa mal-pjagi tal-bniedem, mal-uġieħ tal-bniedem, kemm drabi ħassejt qalbi maqsuma jiena nisma' xhieda tajjeb. Jiena tip sensibbli ħafna u okej, nara mara tibki naf li għan-nisa l-biki jiġi iktar ħafif naturali, imma tara raġel jibki dak iktar nħossa iktar. Tol-qotni, ma rajt irġiel jibku tajjeb tribunal, ħaġa li kienet wassanni biex nibki magħhom tajjeb. Jiġifieri hemmhekk iltqajt mal-uġijat, mal-uġijat ta' dawn in-nies. Ħafna drabi xi wħud jaħsbu li żwieġ jitfarraq qisu b'kapriċċ fil-waqt li ma jafux biżejjed. Biex jiġifieri tgħaddi minn. Fuq din nistaqsik domanda x'għad nitkellmu qabel bdejna. Ħafna għandhom l-idea li tista' tiġi nul liż-żwieġ jekk ikun hemm adulterju kind of. Imma int fuq l-ma' bażi kont il-bnem jista' jinħall miż-żwieġ. Le, hemm diversi raġunijiet. L-ewwel hekk jista' jkun żwieġ null għaliex kien hemm xi impediment li allura minħabba fejk dak iż-żwieġ ma kienx jgħod. Bħal pereżempju l-impotenza. Importanti din li infhem għax di eżempju jiena għalija kienet xi ħaġa li qaskont nafa. Ej, żgu. Żgħira ħoss nibnem żagħżugħ u liberali u minn għalija naf kollox. Tifhem, però waqt li qed nitkellem miegħek diħad gost ħafna li semmejta. Iva. Dawn ġifri jista' jkun hemm għaliex ikun hemm impediment. Jista' jkun anki minħabba n-nuqqas ta' kunsens. N-nuqqas ta' kunsens jiġifieri, pereżempju, għaliex wieħed ma kellux il-libertà kollha biex jidħol żwieġ. Pereżempju, kellna każi hux. L-Albanija kellna iktar minn daw ta' żwieġ sforzat meta l-ġenituri iġeluha tiż-żewweġ l-ittali għaliex għax ħarġet ila u allura jġeluha kellna każi anki Malta minn dawn, jiġifieri, biex jitgħatta l-iżball allura jġeluha tiż-żewweġ. Dak huwa null għaliex it-tfajla ma kinitx libera biżejjed biex tgħid iva għaż-żwieġ. Jew inkella meta kien hemm anki ċerta sitwazzjonijiet mentali tajjeb ta' skizofrenija pereżempju jew nuqqas serju ta' maturità u sens ta' responsabilità biex jaċċettaw il-responsabiltajiet tal-ħajja miż-żewġa. Dan ukoll huwa każ ta' annullament. Issa qabel kienet iktar ħarxa, kienet iktar jibsa il-proċedura biex żwieġ jiġi ddikjarat null. Illum il-ġurnata, grazzi għall-Papa preżenti, il-proċedura saret ħafna iktar ħafifa, ħafna iktar ħafna. Inti tissemmi il-Papa preżenti, konna din nitkellmu, għax rajt anke l-ktieb tiegħek. Fit-2015, il-Vatikan. Sewa. Li kellekx taqsam inti stess dirett tipo fih. Tispjegalna eżattament fit x'kien ġara? Sewa, dana fil-fatt nafu li ftit ċurilu, sew f'Ottubru li għadda kien hemm is-Sinodu tal-Isfijiet. Fl-2015 is-Sinodu tal-Isfijiet kien sew fuq iż-żwieġ u l-familja fil-żminijiet tal-lum, fis-sitwazzjoni preżenti. Ija, u jiena kon ġejt magħżul biex nirrappreżenta l-isfijiet Albaniżi. Konna dak iż-żmien konna seba' isfijiet u ġejt magħżul jiena biex nirrappreżenta l-Episkopat Albaniż. Minn Malta kien preżenti l-Isqof ta' Għawdex illum il-Kardinal Mario Grech.
طيب كنا هنا اثنين من مالطا و ينا حاب يشير اللي كل يوكازيوني اللي نهو سيمو دان السينودو كان السينودو انترسانتي ملس كنم ناتورامنت داوك الزوج تندنسي تندنسة تداوك اللي ما يريدو لي يصير ابدأ تبديل في الدشيبلينة تالكنيسة كنا مومنتي متى خاصيت الديموراليزات ينا ليش داون اللي كانوا كونترا كل أدتامنت كانوا اكتر يايتو اكتر خروش اكتر كنو خروش pero effettivamente insomma la maggioranza che è maggioranza kbira che è favor li kunem tebdil jina l'intervent principale li kontamel vida ksino do kont ibbazajt anke fu il scoperte li amel tesi tiei tesi dottorali il fu il diversi sviluppi li kunem fil knisja dwar iż-żwieġ mhux biss disciplinari imma anki teologiċi. Issa jiena hawnhekk irrid nagħmilha ċara, meta ngħid il-bidliet teologiċi mhux qed nifhem bidliet fil-fidi, niftakar il-Papa Franġisku fil-bidunet tas-sinodu kien qal la dottrina non si tokka. Jiġifier mhux qegħdin ngħidu mhux se naslu biex ngħidu ż-żwieġ m'għadux indissolubbli, iż-żwieġ għadu indissolubbli. Imma imbagħad fil-sitwazzjonijiet konkreti ejja niżaminaw naraw anke ċerti sitwazzjonijiet konkreti li fil-ħajja ta' kuljum biex niftehmu fil-prattika. Li fihom wieħed jista' jsipruħu tajjeb. U sewwa sew fuq hekk jiena kont għamilt dak l-intervent tiegħi dak is-sinodu. U fil-fatt il-Papa fil-famuż dokument Amoris Letizia jitkellem fuq sitwazzjonijiet bħal dawn. Jinsisti veru li żwieġ minnu n-nifsu hu indissolubbli. Ma mbagħad jasal biex jgħid imma hemm ċerti sitwazzjonijiet illi ma jixraqx li aħna inżommuhom inkonsiderazzjoni. Għax jiena naf koppji illi kienu verament koppji insara tajbin tal-affarijiet tagħhom tajjeb. Iż-żwieġ tagħhom ma rnexxewx tajjeb, ma rnexxiex għal xi raġuni jew oħra. Ħadd ma jista' jgħaddi ġudizzju, aħna konna ċertu żmien konna ngħidu għax dawk koppja poġġuti qegħdin jgħixu fid-dnub. Il-Papa preżenti ħolqilna aktar dik il-mentalità ta' jien min jien biex ngħaddi ġudizzju. Il-ġudizzju ħallu ħal Alla, m'għandi ebda dritt ngħaddi ġudizzju fuq ħadd ieħor. U għalhekk dik dak id-dokument importanti li ngħid iġelni nikkonsidra s-sitwazzjoni kollha kif inhi, konkretament, tajjeb, u l-koppja li tinsab f'sitwazzjonijiet bħal dawn tiftaħ qalba titkellem ma' persuna, ma' saċerdoti li huwa s-sitwazzjoni li jista' idawwalhom, jiftħilhom għajnihom, tajjeb, u s-sitwazzjoni. Issa, ħana minn l-aspett tal-avukat tax-xitan li bdem ikun tilef fil-fidi, fil-knisja, jew fit-twemmin. Issa, waħda mill-iktar matul iż-żmien li kienet problema kbira l-knisja li kienet tikkundana l-omosessualità. Li tipo li tkun gej huwa dnub, jew huwa ħażin. Issa jiena naf li inti temmen tipo tagħmel parti minn dal-klabb jew whatever seħira tgħid, imma inti bħala patri dominikan. Kif tħares lejja l-ħaġa? Illi bniedem ikkux tajb jew ħażin jinbidel fil-vertek l-attrazzjoni sessuali jew jgħix lej raġel jew lej mara? Hawnhekk jiena nara l-pożizzjoni tal-Papa preżenti l-istess ħaġa jiena m'għandi ebda dritt nikkundanna lil min għandu tendenza omosessuali. Rridu nirrispettaw ukoll it-tendenzi sessuali ta' kull persuna individualment. U nizbaljaw jekk ngħidu li għax fl-iskrittura huma kundannati l-omos. Imma llum il-ġurnata għandna iktar konoxxenza dwar is-sitwazzjoni umana u psikoloġika ta' l-omosessualità.
all right, da kome jistax għaqda bejn żewġ persuni tal-istess sess ma nistgħux inseħulhom żwieġ, għax żwieġ skont il-pjan tal-Alla huwa dejjem bejn raġel u mara, dak veru. Imma mill-banda l-oħra ma nistgħux lanqas m'għandna ebda dritt li nikkundannaw żewġ persuni li qed jgħixu f'relazzjoni omosessuali. Insemmejt il-kelma skont il-pjan tal-Alla. Mela din nitkellmu għall-kreazzjoni fil-bidunet, tipu meta kien hemm il-Ġenesi. Issa, illum il-ġurnata aħna nafu illi l-ktieb tal-Ġenesi b'mod speċjali l-ewwel 15 il-kapitlu huma prattikament skrittu letteratura jew stejjer metafori jew paraboli. Paraboli ikkupjati minn fuq is-Sumeri ta' qabelhom tipu nista' s-Sumerja. Bħal pereżempju jekk tara l-istorja tal-kreazzjoni issib kopja tagħha fl-enuma għeliex. Jew pereżempju hemm differenzi radikali. Hemm pereżempju jekk tara l-istorja ta' Abel u Kain tassoċċjaha mal-istorja ta' l-Alla jnanna. Jekk tara eżempju l-istorja ta' Noe mal-istorja ta' Gilgamesh, the Epic of Gilgamesh, eċċetera. Hemm similaritarjiet bejniethom. Saħan sitra nkaw il-karattri bħal Mosè. Tara eżempju bħal Saragon. Mela, jekk fl-istess waqt qed ngħidu li huwa l-pjan ta' Alla li jridhom mara u raġel. Issa dal-pjan jinsab fl-letteratura li hija isa mitoloġija kind of, jew metafori. Kemm bniedem jistambat jieħodhom bis-serjetà fis-sens jekk inti qed tagħmel stejjer ġust biex tgħallem. Imbagħad kif daqqa waħda ġibu jsa regola li bil-fors hekk għandu jkun il-pjan tal-Alla mara u raġel għax hekk qal fil-Ġenesi. Meta l-Ġenesi ma nistgħux nieħdu ktieb letterali. Lemma huwa jifforma parti mill-kelma tal-Alla. Veru ma taħt metafori, taħt paraboli l-ewwel 13 il-kapitlu tal-Ġenesi huma speċi ta' paraboli. Imma hemm il-messaġġ dottrinali hemmhekk, tajjeb, pereżempju fil-rakkont tal-ħolqien, tajjeb il-punti dottrinali li Alla huwa l-ħalliq ta' kollox, li Alla ħalaq kollox tajjeb. Illi bniedem għandu dinjità speċjali, tajjeb, huwa ġbija ta' Alla, huwa anki din dwar iż-żwieġ li huwa għaqda ta' raġel u mara. Għaliex anki jekk veru fil-ktieb tal-Ġenesi hemm ħafna punti li hemm similaritajiet f'kotba oħrajn non biblika. Imma mill-banda l-oħra, anki jekk ċerti idjat insibhom ripetuti jew kienu diġa anticipati f'kolba oħrajn, ma dan ukollu meta l-kittib sagru aċċettom u biddilhom skont l-ispirazzjoni ta' Alla, hemmhekk saru l-kelma ta' Alla, l-kelma ta' Alla u f'dawk il-kapitli tal-Ġenesi rridu naraw il-messaġġ li huwa mwassal lilna, il-verità li hija mwassla lilna permezz ta' dawk il-metafori jew paraboli sejħilhom li trid. Sewa, issa, jiena personali, meta niġi biex nemmen il-fidi tiegħi, li importanti li bniedem jagħmel distinzjoni bej fidi u teoloġija, ġifieri bniedem qed jitkellem fuq archaeological findings, sab kitba, eċetera, eċetera, għal bniedem imbagħad hu what it moves him on għax għandu fidi f'xi ħaġa. Issa, jiena li neħel huwa di biss personali li neħel. Jiena min isegwini intellab. Ġirti l-light podcast fuq Ġesu. Issa, jiena fuq Ġesu kont samtu fit-tlet jisuf għażijiet minn Ġesu storiku, jekk għandix evidenzi tiegħu jew le. Ġesu jekk seta' vera għex, u Ġesu mbagħad li qasbis qatt teżista. Issa, però jiena jgħidu li għex, jiena personali bħala Riki, jekk tgħid li x'inhi l-ħsieb tiegħek, jien ngħidlek li jeżista. Bladu, l-lum ebda studju serju ma jiċħat l-istoriċità. Ġifiri, kollina, kollok tajt li rikiet, t-tini bil-fors risposta, taħseb li jazista, jom jazista, xina jidlek jazista. Dak iż-żmien li sem jaxuxu għagġesu kien komuni, so nemmen li kien hemm bniedem, li kien għaref, li kien kellu moħħ brillanti, li kien ħiler u koll kien kapaċi jista' jgħallem u jfejjaq in-nies, però mbagħad li niġiena biex neħel fija l-istorja ta' Ġesu, meta nibdew jien personali narhom bl-eżaġerazzjonijiet mexa fuq l-ilma. Qabad ġiex ħutiet u ħames ħobżiet u tema 5,000 ruħ. Miet u mbagħad wara tliet tim qam mill-imwiet.
għajja minn nis mill mewt bħal Lazru. Eżempju, ħaġa li jina ma stajt qatt nifhem fir-rakkonti kienet di. Jekk għajjem lin nis mill mewt bħal Lazru, kif ma nisimgħu xejn iktar fuq u da, xejn, hemm vers wieħed biss jgħidlu Lazru qum u qam. Mbagħad issib kapitli sħaħ li narhom jiena personali fil-Bibja narhom bla sens ngħid issa jien eżempju jekk naqra Ġenesi kapitlu 38. Ġenesi kapitlu 38 jgħod jispjegalek kif kien hemm raġel jismu Er għal qatlu għax ma rridx iħabbel lill-mara tiegħu u mbagħad qabbad lil ħuh Onan u lil Onan qallu issi tibda għamel xogħolok suppost mal-mara tiegħek. U jgħod jispjegalek li da Onan fil-Bibja stess ġieħdi kien meta kien kollu x'jaqsam mal-mara kien jarmi fl-art. Mela fuq hemmhekk nara 40 versi jiena fuq storji li f'ħajti ma ħajinbidilli xejn. Imma mbagħad fuq storja inkredibbli ta' bniedem bħal Lazru illi kienu l-erbatijin mejjet u qam il-mewt, vers wieħed qallu qum u qam, isu business as usual li bnem qum minn erbatijin. Tipo mbagħad fejn suppost hemm l-enfasi nara ħajjiena, jew domanda oħra jekk Lazru qajmu li bent Alla innifsu. Da reġa' miet jew le Lazru. Miet bla dubju. Però għandek żball taf għaliex hemm punt importanti fl-Evanġelju ta' San Ġwan fejn jgħidlek li Il-lut, minħabba li ħafna kienu bdew jemnu Ġesu minħabba Lazru, bdew jaħsbu li joqtlu anki lil-Lazru. Ġifieri fil-fatt hemm għalmenu referenza għalih, tajjeb. Ġifieri qed ngħidlek daw l-baħt il-mirakli ta' Ġesu bħal mexa fuq l-ilma, eċetera, eċetera. Isni dak neħel biex nirrelata magħhom. Kif nista' jkun bniedem jimxi fuq l-ilma? Kif ħatagħmilha? Insomma, l-Alla huwa kollox possibbli, hux veru. Tajjeb, jista' jkun li hemmhekk għandek speċi ta' dera ta' Kristu rxuxtat. Anki dwar din, dwar ir-riżurrezzjoni ta' Kristu. Storikament, mhux faċli li wieħed jinnega, għaliex. Għandna l-xhieda tal-Evanġelisti kollha. Imma għandna wkoll ix-xhieda ta' San Pawl. Illi littra tiegħu inkitbet qabel ma nkitbu l-Evanġelji, tajjeb, u li jgħid li jiltaqa' miegħu jitkellem anke fuq diversi derjiet li Kristu rxuxtat kellu ma' diversi persuni u gruppi. Sewa, imma bidem meta jiġi biex jisu jittieħdaw bħala provi, issa qed tgħid provi minn ġol istess klan biex niftiemu, issa qed tgħid jiena f'għandek partit politiku ej. Sewa. U qabbad tittib u jgħidlhom l-istorja tal-partit tiegħi. Ħajkun bajis fija l-ħaġa. Ġifieri bħala provi inqis l-istess kitbit li hemm fil-Bibja tkun isu biex bniedem jemmen daw l-affarijiet biex li jekk eżistix Ġesu jew le, għax dika ma nidħolx fija to be quite honest. Fejn jidħlu dawn il-profi konkreti ta' dawn il-mirakli. Li jien personali ma nara li għandna xejn provi konkreti. Issa biex taxxaqa, illum il-ġurnata, grazzi għax-xjenza, grazzi għall-psikoloġija u daw l-affarijiet, sirna nafu li ħafna stejjer bħal pereżempju nis li kienu mxajtnin jewek, illum nafu li jaqgħu taħt kondizzjonijiet psikoloġiċi. Ija, xi wħud minnhom jidhru. U dik kont ħansik domanda fil-karriera tiegħek inti. Ġieli ltqajt ma' xi każijiet fejn kien hemm possessjoni jew le? Iva, iva. Jina minix eżorċista u qatt ma kont eżorċista. Però kelli każi ta' tnejn li kienu ċari li huma possessi mix-xitan. U kelli anki l-relazzjonijiet li tawni l-raba tagħhom. U jiena fil-fatt imbagħad irreferejthom għal eżorċisti. Kellhom mix-xitan x'kienu ġifieri, x'kienu l-evidenzi tagħhom daw li tgħid isma' ta' żgur x'itan mhux psychosis, jew schizofrenia, jew whatever. Jekk, if you can disclose it, se biex ismijiet, jew għandu għorri t-fmek. Ma tipo x'kien iseħ biex tgħid isma' dak żgur xitan. Deskrizzjonijiet li tawni familjari tagħhom. Imma mbagħad pereżempju niftakar darba waħda li kienet hekk bdew is-sinjali ta' sinjali ta' possessjoni. Li meta daħħalta pereżempju mali daħħalta fil-kappella, tajjeb, il-reazzjoni tagħha, sa di laqqas ma kienet kattolika, kienet ta' fidi musulmana, kemm kienet tippratika r-reġju musulmana ma nafx. Ma somma, żgur li ma kienx kristjana,
Tajb, imma r-reazzjoni tagħha ma li daħlet hemmhekk u kelmet ħażin insomma kontra kien hemm is-salib tajjeb. U ħarġet il-barra mill-ewwel, tajjeb, reazzjoni li tindika li hemm xi ħaġa, għaliex ġabet ruħha hekk. U każi oħrajn, sinjali oħrajn li għaluli. Per eżempju anki waħd li ma ġabulix il-tifel li kien qed jagħmel dal affarijiet strambi. Hemm għaluli li rridu jġibuh ma marriċ jiġi għandi. Kont tilhom tajthom ftit il-mambirek biex qeduh fuq waqt li jkun rieqet għax inkella bħala imqajjeb żgur li ma kienx jaċċetta. Imma qalu li jagħmel jekk kien rieqet tajjeb l-isbaħ raqda, imma malli tefgħu l-ewwel taqti rieq tal-mambirek mill-ewwel qam u beda jgħajjat jirvella. Dan huma sinjali strambi tajjeb, almenu jindikaw li kien hemm xi sessjoni. Issa, kieku inti bħala bniedem sewa, issa mhux bħala artist of bħala l-esperjenza li għandek, inti bħala bniedem, kieku jkollok tibdel xi ħaġa fil-knisja u fit-tagħlim tagħha jew tgħidar dik il-ħaġa kieku jien għandi l-power fuq id-dinja kollha dik hija kieku jiena nbiddilax, naħseb mhux eżatt korretta jewek. Hemm xi affarijietek li kieku inti personalment tgħidara dawk nibdilhom. Beh, jiena, insomma, kelli diversi okkazjonijiet biex nitkellem u nagħti rtiri lill-saċerdoti u reliġjużi tajjeb, jiena dejjem nippreżentalhom żewġ ikoni mill-Iskrittura Qassa, l-ikona tal-Esodu u l-ikona ta' Pentekoste. Tal-Esodu li tfakkarna fil-patt li Alla għamel magħna li jitlob minna fedeltà u allura l-fedeltà lejn is-seħħa tagħna bħala knisja, bħala saċerdoti, bħala reliġjużi, lealtà, lealtà lejn il-missjoni tagħna. Imma mbagħad Pentekoste jurina knisja li toħroġ. U għalhekk kemm huwa importanti li l-knisja tkun knisja qrib il-bniedem, qrib l-uġijat tal-bniedem. Jiena personalment semmejt l-ewwel anke l-esperjenzi li kelli fit-tribunal tajjeb mal-uġijat tal-bniedem. Imma mbagħad speċjalment l-Albanija. L-Albanija għenitni ħafna komplit kabritni permezz tal-kuntatt tiegħi qrib tal-poplu. U dan huwa importanti għalina bħala knisja ġerarkika, bħala isfijiet saċerdoti li nkunu kemm jista' jkun qrib il-poplu. Speċjalment qrib dawk li huma l-aktar mweġġa. Anki dawk li ġew imweġġa mill-knisja. Għaliex hemm dawk jeżistu dawk li tbehdu mill-knisja li f'xi mod jew ieħor ħassew ruhom imweġġa mill-knisja. Qabel bdejna, kwa din nitkellmu fuq ir-ruħ tal-bniedem. Sewa. Fuq ir-ruħ. Issa, hemm min jgħidlek isma, jiena bdil ħajja bisnaf. Biex ħin immut ħadd ma reġġilura. Issa, il-pilastru tal-kull fid din immaġina ta' reliġjoni hija l-ħajja wara l-mewt. Ekku. Għax ikun bdejna ma tirġ dak il-preżent wara, naħseb jiena, 90% tan-nies jgħidlek ismaw għaddi jus qatt nagħmel sagrifiċċji, eċetera, eċetera. Bniedem, kif ħa nfehmu illi għandu ruħ, li vera hemm soul, li vera hemm ħa jibqa' dej continuation tagħha l-ħaġa. Għax da għax bdejm imut. Aw min tagħmlu cremation jew tagħmlu ġotebut, tmur wara sitt xhur sente jew ma ssib xejn li fna għadam jekk kont fadal u ftit il-ħwejjeġ. Fil-bniedem x'ħaj isir minnu minn dawn l-affarijiet, xi provi għandha l-knisja li jisma' ara aħna qed ngħidulkom illi jekk tgħix hekk jew tgħix hekk tmur tgawdil Alla jew inkella il-bot minnu, għax għandna dawn l-evidenzi. L-ewnet il-bniedem iħoss fih innifsu, fin-natura tiegħu iħoss li huwa immortali. Li il-mewt mhijiex l-aħħar avventura ta' ħajtu tal-eżistenza tiegħu.
Ma barra mnek anki f'kull kultura, f'kull religjon hemm l-idea tal-sopravvivenza ta' ħajja, xi forma ta' ħajja wara l-mewt. Dan għamil l-aspett filosofiku biex ngħid hekk. Imma mbagħad naturalment mbagħad aħna bħala insar bħala nistafidi l-fidi naturalment hija dan huwa punt l-aktar importanti u x'fost l-aktar importanti. Il-fidi fil-ħajja wara l-mewt. U interessanti li fit-Testament il-qadim il-fidi f'ħajja wara l-mewt hija relativament tardiva ħafna, l-aħħar 200 sena qabel Kristu. Ir-rivelazzjoni ta' ħajja wara l-mewt sa dak iż-żmien kienet hemm l-idea ta' retribuzzjoni f'din il-ħajja. Premju kastika la sejti u lek din il-ħajja. Jekk inti tajjeb allura sejti ħafna wlied, ħafna proprjetà, ħajja twila, mill-banda l-oħra jekk inti ħażin allura alla se jikkastigak billi insomma, pereżempju anke li koppja ma jkollhom xulit kienet mill-mentalità tat-Testament il-qadim illi huwa xi kastik minn Alla. Għalhekk kienet għalihom imsiken ħaġa ta' għajb. Tajjeb li ma jkollhom xulit. Imma dan jurina li l-idea ta' Freud u ta' Feuerbach li l-idea ta' ħajja oltreterrestri din li ħolqot ir-reliġjon mhijiex vera għaliex fil-fatt ir-reliġjon l-Udija għal bosta sekli eżistiet mingħajr ma kienet hemm ir-rivelazzjoni ta' ħajja oltreterrestri. Ma nafx hekk kien ix-ċar. Sewwa. Le, tinifik, eżempju, jekk tmur fil-kultura Eġizzjana, dawk kellhom ġa l-kunċett tal-afterlife, għax kienu jagħmlu, jiġifieri l-piramidi, kienu jagħmluhom jieħdulhom l-affarijiet magħhom għal-ħajja ta' wara u debijiet u hekk, jiġifieri huma kellhom ġa l-kunċetti li jismu wara din il-ħajja hemm l-inkarnazzjoni. Issa, il-biċċa daw, ix-xjenza tal-lum, x-xjenza tal-lum, sewa meta bniedem ikollu jara naqa eżempju near death experiences, tfal żgħar jibdew jirrakkontaw past lives tagħhom. Mediums li tmur ikunu mediums serji jiġifieri ta' mhux daw li jxorbu lek għal flus. Illum qisu kważi għandna evidenzi li huwa l-bnedem ma jmutx, hemm soul ġo fih, hemm enerġija sejħla li trid. Issa il-clash li qed nara jiena bejn tagħlim Kristjan u tagħlim ieħor huwa da. Illi l-Orjent fejn għandek il-Buddiżmu, l-Ħindu, Jainiżm, eċetera, da jgħallem bir-rinkarnazzjoni, reincarnation. Li bniedem miet imma s-soul tiegħu jew ir-ruħ tiegħu l-ispirit tiegħu reġgħet wieħed f'ħajja oħra f'din il-ħajja. Illi dan ma jkombaċix ma' tagħlim Kristjan. Le. Għax tal-im Kristjan għandek ħajja waħda u skont kif tgħix tmur hemm jew hemm. Daqshekku. Daw hemmhekk issa hemmhekk in my opinion bejn ix-xjenza tal-lum, bejn iż-żmien li għadha x'daw beda bdew daw it-tip ta' ideoloġiji u reliġjonijiet, kien 2000 sena ilu, 1500 sena ilu, saħan ħansiet iktar lura. Illum il-ġurnata li naraw mhix xjenza. Illi r-rinkarnazzjoni ta' bniedem hija plawsibbli ħafna. Di kif ħadd irrikonċilja magħha mill-aspett Kristjan? Le, ma mhijiex kompatibbli mal- fidi Kristjana, bla dubju, l-idea ta' reinkarnazzjoni. Appuntu. Għaliex l-immortalità hija personali, ġifiri jien li se niġi premjati jew le. Però anke di l-idea ta' reinkarnazzjoni turik fl-aħħar mill-aħħar ċerta forma ta' fidi fl-immortalità, le? Il-bnidem ma jmutx jiġi reinkarnat. Jew bnidem ieħor jew attus jew kelb tajjeb din ir-reinkarnazzjoni. Fil-fatt biex inkomplu fuq dit-tema, hemm episodju vera interessanti fil-Bibja. Illi meta jkun hemm Ġesu u jitla' fuq il-muntanja kemm it-trasfigurazzjoni ta' ruħ. U jibdel witxu f'Mose Abra minn għal Ewelija. Mosewelija. U mbagħad huma niżlin l-isfel, ma niżlin lura. San Pietru mingħajr li l-Ġesu jgħidlu ismax ma bnejnilhom xagħarix. Meta kien għadu hemm fuq hija. U jgħidlu insomma jgħidu tgħidu l-ħadd qabel bin il-bniedem ikun kiseb il-grad Alla. U mbagħad qabeż u qallu isma' qallu imma lija mhux ġaġi. Allu ngħidilkom issew ġaġi u ħadd marfu.
U rakkonti komplijajt li kun dunaw li jati referi għal Ġwann il-Battista. Ġifri fil-Bibja ti għamla jisu ċara li Ġwann il-Battista kien il-reinkarnazzjoni tal-profeta Elija. So minn dak l-aspet inti għandek statement kbirek fejn qed jisu qed jikkonferma r-reinkarnazzjoni saħansitra ta' minn għammet il-Ġesu li huwa Ġwann il-Battista. Le maħalix għed t-interpreta bħala reinkarnazzjoni. Għaxek għallum ġaġi maħat maħarfu. Le, Elija, bħala Elija jħor, għalix ġi narawa bil-ximkien narawa kol, li ġi bil-qawwa ta' Elija. Elija kien profeta kuraġġuż tajjeb li kellu l-ħila jieqaf anke lill-re Aħaz u lill-reġina Jezabel tajjeb. U ekku koll anki Ġwann il-Battista. Wera l-istess kuraġġ. U għalhekk jingħad fl-iskrittura li ġi bil-ħeġġa bl-istess ħeġġa ta' Elija. Li Ġwann il-Battista li waqaf l-Erodi. F'dak is-sens ma dan anki nużawha bħala kultant xebbu personaġġ ma xi personaġġ tal-imoddi. Nejdu jisu. Eħem, mek ma kienx qed jisu xeb, kien jagħmel ċari jisu li għallhom isma' u ngħidulkom is-sewwa li Elija ġaġġi u ħadd ma għarfu. L-emma fl-Evanġelju dan huwa komuni ħafna, Ġesu jkun jitkellem ħafna b'dan l-istil, tajjeb. Da bħal meta qal intom tħottu dan it-tempju, hemmhekk ukoll hux qed juża metafora Ġesu. U l-istess anke hawnhekk. Elija reġaġi fil-persuna ta' Ġwann il-Battista, mhux bħala reinkarnazzjoni. Issa, mela, bniedem, meta tiqra l-Bibja. Sewa. Kif ħajjifhem li dik hija metafora jew hija vera u ċara tonda, għalfet qed ngħidlek hekk. Inti l-ewwel kont tissemmi fuq id-dnub illum hawn reliġjonijiet illi għadhom jgħalmu d-dnub tan-nisel. Sewa, ġifiri literalment, ġifiri għax darba kien hemm kopja. Adam u Eva u d-fettilla tikol mill-frotta li għalla le. Ħabba fija għallum il-ġurnata jiena nitwielet eżempju b'disabilità. Jew jiena nitwielet b'marda, jiena nitwielet ma naħdimx moħħi kif suppost. Tipo, where is this fairness? Ix għandix naqsam ma' persuna oħra jien hekk missieri kriminal. U maru qabad spara xi ħadd, għalfejn għandhom imur jiena l-ħabs, imur missieri f'dak il-każ. Jew għar minn hekk għalfejn għandhom imorru n-nepotijiet tan-nepotijiet tan-nepotijiet il-ħabs għax darba missieri qatel bniedem. So meta jiġu għad-nub tan-nisel, ħafna nies din il-ħaġa l-lum ġurnata ma jistgħux jniżlu iktar jekk it doesn't make sense at all. So fil-fatt illum il-ġurnata saru ħafna żviluppi u fit-teoloġija tad-dnub oriġinali. Li huwa interessanti ħafna. Dana kien hemm speċjalment żewġ Ġiżwiti Flick Alzegi u kien hemm anke xi Dominikani bħal Benoit u Dubarle li għamlu iktar studju profond dwar id-dnub oriġinali x'nifhmu bih. U kif spjegaw dawn it-teoloġi, illum il-ġurnata jinterpretaw id-dnub oriġinali bħala Christlessness, l-istat mingħajr Kristu. San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Efesin jgħid li aħna ġejna maħluqin iddestinati biex insiru ulit Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Mela qabel ma wieħed jingħaqad personalment ma' Ġesu Kristu ikun għadu f'dak l-istat mingħajr Kristu, Christlessness. U dan huwa d-dnub oriġinali. Mhuwiex xi ħaġa li ġejja li x'kien hemm l-att sesswali li minnu nissilt jien jew int, tajjeb, imma huwa l-fatt li ġejna f'dinja fejn jeżisti d-dnub. Sewa, issa, illum il-ġurnata wkoll aħna nafu grazzi għall-bajoloġija u x-xjenza, il-kunċett tal-evoluzzjoni. Ekku. Illi l-bniedem evolva. Iva. Issa. Fl-evoluzzjoni aħna nafu wkoll, jien eżempju kien ħares lej savana. Ġiri kunem tigra un kettar dokumentar u ġibli qalbi daqsek ta' samiri għalfej. Di kolla tliet eżempju friħ u waħda minnom titwieled disabled. Jew ma tistax timxi sewa jek. Omma stess toqtola. Ġifiri tkeċċija lemmi, tibda tarawha miskina l-kaps jara tiġri waraja biex terdaw, terġa' tqumlhom, taqbad it-tnejn l-oħra biss, toħodhom il-bot, sakemm di tispiċċa jiġu l-ħajjina s-oħrajn jikluha, eċetera, eċetera. Mela l-evoluzzjoni turina li bnedem jitwieled b'kundizzjoni jew whatever,
muwix bil-forsi għaxi intervent spirituali o whatever, għax kem Christless, imma xuwa parti mill-natura. Human errors, o whatever, se għamitir mill-natura. Issa, allora l-bnidem kif qabaddaw l-affarijiet mbagħad minn mod naturali u jixxiftihom bħala xi huwa Christless l-oġġett, jew għax huwa għadu ma rafx l-Alla, jew whatever. Għax Alla ġabu hekk. Fiex jidħol Alla, jekk inti natura hija parti mill-proċess naturali daw l-affarijiet. Daqshekku. San Tomas meta jitkellem fuq l-eżistenza tal-Alla. Iġib, il-sistema ta' San Tomas fil-teologija tiegħu, l-ewwel jibda bl-oġġezzjonijiet, mbagħad qed ir-risposta tiegħu, l-argument teoloġiku, mbagħad it-tweġiba għall-oġġezzjonijiet. U meta jitkellem fuq l-eżistenza tal-Alla, iġib żewġ oġġezzjonijiet, jagħmel żewġ oġġezzjonijiet illi baqgħu oġġezzjonijiet illum ukoll li jġibu llum il-ġurnata kontra l-eżistenza tal-Alla. Għaliex jeżisti l-ħażen, jekk Alla jeżisti, għaliex jeżisti l-ħażen, ħażen fiżiku, ħażen morali, wieħed li jitwieled immankat. U t-tieni għaliex m'għandniex bżonn lill-Alla biex nispjegaw l-natura, għaliex in-natura għandha n-normi tagħha. Dawn huma żewġ oġġezzjonijiet li ġab San Tomas. Mbagħad iwieġeb għalihom. Imma jgħid ċaru tont li n-natura għandha l-liġijiet tagħha. U allura għandha l-awtonomija tagħha, awtonomija li tgħidilha Alla stess. U għalhekk ikun żball kif dar kienu jgħidu dak għaliex Alla ġabu hekk, għaliex Alla bagħtu mmankat. Le dan huwa proċess tan-natura. L-istess anki bħal meta. Tarina għandi pronepoti li fl-età ta' 20 sena miet, tajjeb, cancer li sofra ħafna. Imma dan tgħid għaliex Alla batlu l-mewt. Le, dan huwa kollox il-proċess tan-natura li għandha n-normi tagħha. Ħass għasik domanda oħra. Mhux kont qed nitkellem jiena ma' xi ħadd u kont nitkellmu fuq is-suċidju. Issa, nien ma naħsibx kemm bniedem għaw xi ħadd li jkun qed ħepi f'ħajtu jew ikun hija tgħaddej kollox sewwa, jgħid dak wiera m'għandix nagħmel illum ta' ħammur noqtolli lin nifsi bidejja. Imma jiena nemmen illi għaliex bniedem ikun qed wasal f'punt illi meċċi jara soluzzjonijiet oħrajn, illi tant jara dalma, tant dwejja kunu ħadulu, u ver tant il-negattività li kun jinsab fija tkun kaxkritu l-isfel, ecc., ecc. U allura jispiċċa jasal illi dik jara ħallu nekka soluzzjoni għalih. Issa f'dil ħaġa, jina kont nafa korrekt mi vam wrong ġifiri, għax jina ġedek imni xintis fil-kattolċizmu jok xej minn da. Imma kont nafa li kienu għadnub illi bnem jgħamil suċidju. Imma titkun fija l-ħaġa. Appuntu, appuntu. Dan altru qegħdin nitkellmu b'mod oġġettiv. Razzjonali. Altru meta mbagħad niġi fil-konkretu. Jiena f'ħajti bħala saċerdot kelli żewġ każi meta kelli nagħmel funeral ta' suwiċida. Hija weġa' kbira taf li meta trid tippritka tagħmel omelija. U d-disa ta' u għed suċida, t-nejn iż-żewġ Zaza, suċidi wieħed f'Malta l-ieħor fl-Albanija, t-nejn kienu Zaza li kont nafhom sewwa jien, ma tistax tgħid li kienu xi Zaza ħżiena, ma jkunu kultant f'ċerta sitwazzjoni li psikoloġikament ma jfilħux iżjed għaliha u għalhekk jaslu għal dik id-deċiżjoni. Imma hawnhekk bħalma qed diġà qabel ukoll, jien min jien biex niġġudika, jekk il-veru s-suċidju mhuwiex ħaġa permessa mill-morali Kristjana għaliex il-ħajja hija dejjem don illi aħna dejjem irridu nrispettaw, kemm fuq in-nifsi, ħajti, kemm fuq ħadd ieħor. Imma madankollu l-bniedem huwa esser konkret. Li trid tara daqsxejn dan f'liema sitwazzjoni psikoloġika kien jinsab f'dak il-ħin li għamel dak l-att. Ekku. Skużani forsi tinsaqsik ħafna domandi differenti, imma naf dimmen in the street fit-triq
xikun jixtieq tipo jitkellem u jistaqsi. Issa, l-għonet ġajna kważi sija un-offs għadajn. Verdi Hugost jitkellem jak. U l-għaj kif tispiegħom b-moħ miftuħ ħafna u b-mot uman. Għandek l-aspet uman tijak ġifiri u vera sabiħ. Le, ħafna, ħafna. Inti bħala bniedem issa. Bħala bniedem. Ikollok tħaristej il-ħajja. Sewa. X-sens tagħmel għalikek, il-bniem jitwieled ikun nagħtu baby eżgħir, mbagħad ikun fl-aħjar ta' ħajtu t-tfulija jiġri minn l-enerġija żżożija, dawk id-dreams, dawk l-aspirings, jilħaq it-targets jew ikun kuntent, happy. Mbagħad jibda jixjieh naqa' naqa' sakemm jaf li jirtaħ ħalli dinja. Bla ma għandu ma xejn konkret fidu għalkemm jiena nemmen, jiena bniedem li nemmen illi eħe għandna ruħ. Però għax nemmina. Mux għax għandi xi evidenza ta' barra minn hawn, tifhem. Issa meta bdejm jasal li jgħid ismar issa x'tħajti jiena, what sense does it make li kellna ninħalqu aħna? To start with, għalfejn kelli nkun naf biha nnifsi, inti għalfejn kellek tkun taf bik innifsek tgħix 89 sena mit sena mbagħad isuqgħat ma kienx iktar. Ekku. What's the sense about it? Ekku, ma l-soddisfazzjoni hu minni li minn hawn ftit żmien ieħor inkun 78, tajjeb. U li kelli moment fajti li kont rrid bil-mewt, meta kelli l-Covid, kont l-Albanija, ma kienu batuni bari propju għaliex kont situazzjoni ġifieri kritika. Ija, meta mort lura Tirana, mbagħad siġġimgħat wara, kien hemm diversi ġurnalisti li staqsewni, mistoqsija li jagħmluli. Ma bżajċ minn mewt, nejt, għattilom sinċerament, ma bżajċ. Pero l-lum il-ġurnata, sissa okej, għal-grazzja tal-la għadni attiv. Ma kif se nkun innaf, jekk nkun għadni ħaj ftit snin oħra, jekk niġi f-situazzjoni fejn ma nista' nagħmel xejn, ma nista' nagħmel xejn. Soddisfazzjoni kollha għalija l-ħajja. Is-soddisfazzjoni li użajt tajjeb is-snin li tagħni l-mulej. Dak huwa soddisfazzjon kbir. U għandi ħafna soddisfazzjonijiet kbar fil-ħajja tiegħi. Il-mulej għaddieni minn esperjenzi li jiena jiddispjaċini m'għandix il-ħin li tikteb l-awtobiografija għaliex għandi ħafna x'nirrakkonta kieku. Di li qed spjegajt issa hija sabiħa ħafna. Però, ħana faslek naqqa oħra fuq id-domanda. X-sens fija li bniedem jiena qabel jintu li t-fin 1981. Fin 1980 jiena ma kellix ideja ta' d-dinja tal-univers, tommi missieri, li xi darba ħan iltaqgħu jiena u intu jkun diskussjoni jew. Kieku jiena qatt ma twilidt, kont ħan nibqa' f'dak l-istat illi ma naf b'xejn. Qasbis naf b'resistenza tiegħi fil-baħħ. X-sens fija li għajjena li għora jittiħu pjaċir, titħak tiħu pjaċir, bidda jkollok feelings bih, emotions bih, sensazzjonijiet bih. Sabiħu kolli t-esperienza s-sajt li juħor id-dwejja, kultant il-niket, ecc. Ecc. Imma mbagħad at one point, we vanish. Daqshekk. Il-għalxiex da kollu allura, għalfejn kellu kellu jkun hemm dit tip ta' sekwenza ta' bniedem out of nothing it pops in fil-ħajja, jgħix ftit periodu ta' żmien, u it pops out again u daqshekk. Sewa. Ħana jgħidlek, għaliex ġejna fid-dinja aħna, għaliex bdejna neżistu, għaliex il-ġenituri tagħna fatt ta' mħabba tajjeb, ta' bidu għal ħajja ġdida. L-imħabba ġabetna fid-dinja, tajjeb, u l-bniedem irid mhux biss li jinħabb, imma wkoll li jħobb. U jiena nara hawnhekk il-sens tal-ħajja li għandi ċans inħobb, għandi ċans li ninħabb. U anki jekk wieħed jasal fistat fejn ma jista' jagħmel xejn, niftakar f'dik il-kelma ta' John Milton li ta' fleta ta' 46 sena kien għadu relativament żgħir. Tilef fid-daw tajne, tajjeb, u kiteb il-famuż sunet on his blindness. U fl-aħħar vers jgħid, they also serve who only stand and wait. Anki dawk qegħdin jiservu, dawk li sempliċement qegħdin jistennew.
ma jistgħux jistam, ma jistgħux jagħmlu tajjeb. Ħajtom hija dipendenti għal kollox minn ħadd ieħor. Fil-dar tal-Providenza, pereżempju, fejn għandek dawk il-handikappati. Imma dik id-dar tal-Providenza hija monument ta' mħabba. Monument ta' mħabba. U meta kont ħarġis l-Albanija tant kelli x-xewqa kieku nagħti bidu għal xi ħaġa hekk għaliex hemmhekk l-Albanija koppja li għandhom tifel handikappat tajjeb. Illi msieken tgħid għaliex se jagħmlu bih daw jiġu neqsin, naf koppji li huma tant inkwetati aħna li qegħdin nikbru. Se jsir minn dan it-tifel meta jikber. Ma hemmx m'għandhom xi ħaġa bħal m'għandna aħna, għandna xorti aħna. U il-fatt li d-dar tal-Providenza qiegħda tagħti opportunità lili u lilek biex ngħinu f'dan il-proġett, proġett ta' mħabba. Ekku, il-fatt li l-bniedem għandu ċans li mhux biss jinħabb imma wkoll li jħobb. Din hija l-missjoni tagħna u x-dinjità tagħna. Inti għax tħajtek, missjoni isma magħha, tagħti. U jiena nemmen li l-bniedem għandu jiġi fid-dinja mhux jaħseb x'ħajjieħu. Ma x'ħajati. Ekku, ekku. U dak huwa l-ikbar sens u gift il-bniedem għandu, kull bniedem għandu dik il-fakultà jekk irid. Inti għandek jew tiġi x'ħadd erda biss x'ħadd jieħu x'ħadd fotti u dik il-mentalità. Jew inkell isma' jiena xorta ħammut bħal kulħadd. Ma jteżwel jien kif nista' nofri dajnu tiegħi, kif nista' nagħti l-imħabba tiegħi, kif nista' nagħti l-ħin tiegħi, eċetera, eċetera. Inti għamilta tul ħajtek di l-ħaġa. What drives you hekk illi tagħmilha u ħadd ieħor allura bil-kontra ħin kollha kif ħajfotti l-hemm ifottilgħu? Iva. Ħanejlek jiena l-Albanija taf inti għall-Albaniżi kollha mhux biss kattoliċi. Mader Teresa, Santa Teresa ta' Kalkutta, hija ikona għal kulħadd tal-Albaniżi kollha. L-Albaniżi jħossuhom gburin illi taw lill-Knisja u lis-soċjetà lill-Mader Teresa. U fil-festa ta' Mader Teresa kienu jiġu ħafna ġurnalisti kull sena biex intervistawni x'messaġġ għandha għallum Mader Teresa. Jiena ħafna drabi kont ngħidilhom fuq Mader Teresa tistaqsux biss x'għamlet. Staqsu wkoll għaliex għamlitu. Tajjeb meta darba wieħed Amerikan, tajjeb mar Kalkutta. Ura iddewwi l-feriti ta' wieħed l-bruż mimlijin materja u dem, tajjeb, dan tqażżeż alla laqqas għal miljun dollaru ma nagħmilha dik jien da xogħol. Qabżet hi qaltlu laqqas jien. Laqas jien ma nagħmilha għal miljun dollaru, mela għalfejn qed tagħmilha? Din hi l-domanda li aħna rridu nagħmlu għalfejn qed tagħmilha. Għax f'dak il-bruż qed tara l-wiċċ ta' Kristu sofferenti. Jiena soddisfazzjon kbira li hija kien ikun meta tiġi xi mara jew raġel imtaqlin minħabba problemi li għandhom, speċjalment kien jiġu ħafna mħabba problemi finanzjari, x'ma jistgħux ħarsu l-kera, ma jistgħux jixtru l-mediċini, ma jistgħux jinnaf l-itfal tagħhom jagħtuhom edukazzjoni, jibgħathom skola. Imma soddisfazzjon kbir meta raġel imtaqqal jew mara. Tajjeb li ġew għandi hekk tant imniktin, imbagħad joħorġu bid-bissima. Mhuwiex soddisfazzjon kbir dan. Żgur. U nirringrazzja l-Alla li tani dik iċ-ċans. Nirringrazzja wkoll il-ġenerożità tal-Maltin għaliex familji li jent u ċerti familji qed ngħinhom sal-lum. Tajjeb stajt ngħinhom grazzi għal ġenerożità tal-poplu Malti. Għax jiena hemmhekk ma kelli ebda salarju. Tajjeb. Imma ekku l-bniedem iħoss soddisfazzjon kbir meta jkun qed jagħmel xi ħaġa, meta jisfa ta' ġid, meta jagħmel użu tajjeb minn dak li għandu. Jiena li laqtitni fik meta kellimtek l-ewwel erba'.
اللي نراك اللي اشت الفيدي تياك الفيدي تا كريستو تا طريق اللي ما عادش ورا لابتوب تايت لوبينيوني تياك اما بات مرت سانسي ترالي لمنشتوتنا مرت في بايزي سميت انت ورا الوقت الكومونيزمو وكوسوفو جفيري داك الزمين كل خاطي افشكينا دي جو الفقر جو الكريميناليتا شكين يدلم أستي ستخرج برا اتشتر اتشتر او من يسيح لسبريتواليتا او من يسيح لأمانيتا تدك اللي يكون كبيرة هفنا او من يسيح لدون اللي بدنا يكون كاباتي بس داو البزات والكم دي تالي يكون فيها وساق سترى يمور بيش او من يدو يتيسر كوازي كوازي عشي نحسب ينا في 1996 مالتا كنت أخير من الألبانية بيش تقتيش عالكم دي تابلا وتفير متى بدينا مك متى كنا عمنا سنين طيب سيات صحاح بلا داول وبلا إلما بلا داول وبلا إلما شنو تتلب سغريفيتشو إسا انتي يقولك توصل المساج من تيارة سوا يوش تشتي الزيت ماذا كله اللي تكلمنا فوق احنا انا يسو سياو نفس ميركو كامينا بيتو يوهر سياو 20 منوطة للي من الرليجيون اللي مش تعلمت البارامتر اللي تنصب فيهم انتي as a human being مش تشتي توصل له البنية دمك مش تشتي تايبلو اسمارا ايه من الاسبرنس لا حايتك يكو اك نايد لك لحيا الحاجة اللي عندك تايش تبروفا تايش حايتك يو whatever ايه الحاية يا صبيها U tajjeb li nemnu koll l-ħajja don, tajjeb. Imma kull don li jatina Alla huwa don mhux għalija personali ma għall-oħrajn. U allura li nuzaħ tajjeb. Nuża tajjeb id-don li tani l-mulej tajjeb. U l-gost soddisfazzjon kbir illi dawn id-doni ikun jiswew. يكونوا تسوي الحتيهور دينيا التعليم كبيرة لحتينا طيب مش ديم الحياة كنت وارتو زار كنم حاجة لما سميتي إشم ما كلو كل تديد الحياتي أربع دربيت كل تديد الحياتي ما سما أدني هونك طيب و من دوك اللي داك التديد أي تجفري المولي بقى يبروف دي لي أوكازيونيات بيش نعمل الجيت Jina dan li nħedġeċ l-dawk li s-semoni u għedin seguni, insomma, namlu użu tajjeb mill-ħajja tagħna, mid-don li jagħtina Alla, u nifirħu meta nkunu strumenti biex inferħu lil-ħadd ieħor. Tajjeb, ma nebda dritt il-ferħ tagħna nżommu ħalina nfusna. Le, il-ferħ tagħna hija u naqsmuh. Ħa nagħmellek domanda oħra. Llum il-ġurta Malta m'għadniex gżira bil-Maltin biss imma ġejna Malti cultural għaliex kull nazzjonalità llum il-ġurnata nsibuha u Malta. U magħhom iġibu l-kulturi tagħhom u t-twemmin tagħhom. U kulħadd ma nafx għalfej jgħid li tiegħu tajjeb. Jekk titkellem ma' bniedem ġej minnaħa tal-ist tad-dinja u champion min-nord bħalhom m'hawnx tas-south jaf eżatti kif suppost l-affarijiet u tal-west over kulħadd. Issa. Il-bniedem kif xi darba ħa jingħaqad? Kif ħa jingħaqad il-bniedem? Għax b'daw it-tip ta' various religions, various doctrines, various philosophies, eċetera, eċetera. Il-bniedem fil-verità aktar milli jingħaqad. Spiċċajna x'pakkajna f'miljun setet, f'miljun tagħlim, kulħadd tiegħu. Tajjeb saħan sitra sempliċiment festa tar-raħal ġiex patruni tajru kontra xulxin, eċetera, eċetera. Issa. Bniedem allura meta vera ħajasal li ħaddan it-tagħlim ta' Kristu. U jħobbil xulxin bħalu nnifsu. Bliema mod, bir-reliġjon meċ taħdem il-ħaġa, bil-filosofija meċ taħdem, bil-whatever qisu il-bniedem prova xi prova. Falla minn dal-aspetti. Għaliex kieku m'hawnx da kollu li naraw madwarna f'ħajjitna. U l-ironija li qatt ma stajt nifhem jien li kull meta indagajt fit-twemm minn reliġjus dak li jkun irrelevanti x'inhu, prattikament il-basics huma ta' kulħadd l-istess, l-imħabba, l-onestà, is-sinċerità, taħfer, eċetera, eċetera. Allura kif jispiċċa mbagħad dal-kajos, dil-gewġbuġija kollox, meta l-bniedem vera ħajsir bniedem allura?
Bil-fidi, il-reġjon ma tixirna xiru jagħmilha. Ekku. Ellaw għandek trid ngħid li l-paċi trid tiġġieled għalija. Tidher ironija jew paċi jew ġlied, imma l-vekku l-paċi trid tiġġieled għalija għaliex biex ikollok il-paċi trid tirbaħ l-ambizzjoni tiegħek, l-egoizmu tiegħek, is-supervja tiegħek. U dan naraw anke fuq il-livell internazzjonali għaliex hawn dal-ġlied, għaliex l-Ukraina għaddija bil dak li għaddija. Għaliex Gaza, n-nies ta' Gaza tant qegħdin ibadja, għaliex qegħdin. Il-raġuni hija proprju għaliex l-ambizzjoni ħadet is-sopravvent fuq il-raġuni, fuq ir-raġuni, tajjeb. Ta' xi dritta għandha r-Russja li trid timpon ruħa fuq l-Ukraina. Xi dritta għandu Iżrael li qed jagħmel vittmi minn tant eluf innoċenti, tajjeb. Hija din l-ambizzjoni, din is-supervja li tagħmel xkiel għall-paċi fid-dinja. U mbagħad ħaġa oħra wkoll li aħna kien minna lina l-ewwel jiena niftakar ġifiri sewwa palma tiftakar anki inti jiġifieri l-waqgħa tal-komuniżmu li fetaħ iktar il-bibien għall-pluraliżmu, tajjeb. Imma l-kittib li jogħġobni ħafna l-kitbit tiegħu rajt ħafna mill-kotba tiegħu, Jonathan Sacks li miet xi snin ilu kien il-chief rabbi tal-British Commonwealth. Tajjeb li meta tkellem fuq il-pluralizmu qal mill-pluralizmu stennejna iktar toleranza għax pluralizmu jfisser tiftaħ il-bibien għall-pluralità ta' reliġjonijiet, ta' sistemi politiċi, ecc. Għal però fil-fatt, il-pluralizmu fetaħ il-bibien għal iżjed forom ta' razzizmu, ta' razzizmu. U veru, niftakru ġveru wara l-waqgħa tal-komuniżmu, wara l-waqgħa tal-komuniżmu. X'ismu l-awtur tal-The End of History. Ma nistax nifhem. Insomma, imma kien qal li issa wara l-waqgħa tal-ideoloġiji se ngħaddu hemm perjodu ta' paċi ta' iktar fraternità, imma wara huwa stess ammetta li ma rżmerġ. Marzmerġ, għal li u għan bat ħareċ ktib jħor fuq The Human Virtue, siħġek. U naraw il-mora l-waqt tal-komunizmu, ġara mill-territorji ex-komunisti. Il-Balkani, jina kont ripi ġifiri, ux, rajt il-gwerra tal-Kosovo. Tajjeb, imma il-Balkani, dak il-gwerra li kien hemm fil-Slovenja, fil-Kroazja, fil-Bosnia, fil-Kosovo, tajjeb. Ġifiri, inħolqu forhom ġodda ta' intoleranza. Il-bniedem ma sarx aktar toleranza. Allura, ħara mela ta' naif ħafna ġifiri, ta' bid-domanda, ġifiri, għax minn qed jarani jgħid mista' jagħmluha. Kull leader suppost ta' reliġjon hija hemmhekk għall-ġid tal-umanità. Ekku. Il-Papa, l-kbir tal-Muslim xedu, l-Imam xedu l Imam. L-Imam, għandek il-Dalai Lama tal-Buddhisti, ecc. ecc. Ma possibbli daw ma jħossux il-bżonn li jgħidu isma' rinnelu f'ta' snin kulħadd il-followers tagħna, il-fidili tagħna jitbiċċru bejnietom. Ejja niltaqgħu id-Dalai Lama, l-Imam u da u noħolqu universal. A universal fate, a universal religion, sejħela li trid. Biex forsi xi darba l-bniedem jieqaf b'dal obsessions ta' ġlied ta' minnu l-aqwa ta' minnu l-aħjar qal jgħid fiku fija miegħek, f'dakijat u fik miegħek u sejrin hekk daw l-affarijiet. Ma s-soluzzjoni mhijiex li nagħmlu reliġjon waħda mill-ħafna reliġjoni li għandna għaliex dik ma naslu qatt għaliha u laqqas hu possibbli, laqqas hu possibbli. Imma l-soluzzjoni li noħol u brida tajba il-mexxejja ta' reliġjonijiet jers u aktar li xulxin bi-spirtu ta' dialogu u fraternità. Il-Papa għamilha din u f'Abu Dhabi firma dak il-firma u dak id-dokument flimkien, tajjeb u l-Gran Mufti. Tajb, l-Albanija rajta wkoll din. L-Albanija għandha ħaġa li tamilla modella l-ħafna pajjiżi propju l-konvivenza paċifika interreliġjuża. Kont ħabib ħafna jien ma' ħafna Musulmani, tajjeb.
U semmi ħagħuħra kol għal-grazzja tal-la kontu kol strument biex waqqafna il-kumitat interreligjuż fl-Albanija. U konna niltaqgħu regolarment, nifirħu bil-festi ta' xulxin, fil-miliet jiġu jifirħuli, fil-flister jiġu jifirħuli, fil-bajram imur għandhom ukoll nifirħilu. Tajb, fil-festi tagħna kien jiġu għandna, fil-festi tagħhom konna mura, konna morru aħna. Jien gost nissemmi għadil ħaġa ngħidlek għalfejn. Għaliex hawn Malta, jiena se m'għandix ħafna żmien di 42. Però qed nara shift kbir ta' element razzist. Ġifieri, meta kont żgħir jiena, aħna konna jisna nifirħu bil-barranin. Konna naħdu gost bihom. Illum il-ġurnata għaw element għaw ta' razziżmu. Issa, sempli tiġi semmejt, bħat pjaċir li fil-festa tagħkom kienu jiġu oħrajn u ftiegħek jiġu l-oħrajn. Mhux kien hawn hawnhekk hawn Malta l-Filippini kien jiċċelebraw xi ħaġa l-belt eżempju ta' Kristu tagħhom li jemmnu fihom, jemmnu fi Kristu tagħhom kif jiċċelebraw fil-Filippin. Għax ma jmurrux pajjiżhom jiċċelebraw, aħna l kattolġ. Tipo, jiena qed nar li naslu mkien. Ija ma meta naraw Maltin li qegħdin l-Awstralja li jagħmlulek il-purċissjoni tal-ġimgħa kbira. L-Awstralja u l-festi ta' San Giorgio u ta' qaddisin oħrajn. E allura aħna qegħdin nuru ruħna ta' sew intolleranti. Jien qed nara qed immorru kif qabad ngħidlek jisu flok qed immorru l quddiem f'dawn l-affarijiet ta' inklusivita. Jiena nifhem illi mill-aspett ta' sajz Malti hija żgħira ħafna. Ġifieri jekk aħna meta tul kienu konna 400,000 u issa int minn 100,000, nifhem li nisħajm tlew blanzetajiet bin-nervi isma' u jgħid tibqa' xi ddaħħal iktar nies għax ħatoqtolni. Dak l-aspett qed nifhmu. Imma mill-aspett ta' bniedem għax iswed, bniedem għax għajnejh differenti, li wkoll għax il-kulur differenti, tipo kif tista' 2024 tibqa' tara l-bniedem hekk. Tal-ħaġib, iva, veru. Jiena qasim u kemm nabbużaw, minnabbużaw minn dawn li msejkna li ġew Malta biex minn għalihom se jsibu ftit prosperità, tajjeb. Qegħdin daw bihom bit-cheap labor. Mxek? U qegħdin nimponu fuqhom il-kera. Il-biċċa li nara kera hija di, illi somehow qegħdin ngħixu fiż-żmien li kważi kważi qed jikkonvinċuni dawk mhux verda f'pajjiżhom hemm dawk l-affarijiet qed jiġu hawn. Samax li kulħadd xi għamel purli biex jaħdem u xi iktar, imma hemm hemm li vera miskin għandu bżonn jaħrab minn pajjiżu. Issa li ġara tant hawn ħallata ballata ta' kollox. Li hawn nies li qegħdin jiġu purli ġas biex jaħdmu. Cheap labor, fejn tħol cheap labor. Imma hu minn vera miskin għandu bżonn jaħrab minn pajjiżu u jmur f'artijiet oħra. Issa li qed nara jien huwa di, jiena għal fejn nitkellem ngħid li jiena Malti. Ta' kollox omu missieri insertajt u l-tawna u monna u less. Imma jena nħossni ċittadin ta' d-dinja kollha. Issa kieku jiena bħalissa bħalissa right now right here, ġo Gaza twildu tfal. Taw xi kienx tort għandhom twildu x'hemmhekk. Ikollhom ċans kif tilqu minnhom jiġiex u għall-kumdità u naħseb jiena kulħadd jagħmilha. Allura l-bniedem hawn Malta meta staqsir tgħidlu inċin, tgħidlek jien Kristjan, jien Kattolku. Kif mbaddel jeħel biex jifhimhom dawn l-affarijiet imbagħad għax jemmen il-bniedem stringi stringi. X'in tasru l-bniedem? X'fidi vera għandu fiex vera jemmen il-bniedem? Le ekku, ekku, ekku. Għaliex illi punt bażiku tal-Kristjaniżmu huwa d-dinjità ta' kull bniedem u d-dinjità li ħadd ma jista' jċaħdu minnha ta' kull bniedem. Tajjeb, u jiena naħseb li semmejt qabel il-Madre Teresa li l-ikbar kontribut li tat Madre Teresa lis-soċjetà kien sew dan li kull bniedem iswed abjad, bniedem ta' kull lewm, bniedem ta' kull reliġjon, ta' kull kultura, għandu d-dinjità li ħadd ma jista' jċaħħadilu. U sfortunatament din qegħdin nitilfu din id-dimensjoni aħna. Id-dimensjoni ta' d-dinjità ta' li qiegħda f'kull bniedem. Kull bniedem huwa xbija ta' Alla. Mela, għallum naħseb jiena kellna diskussjoni varja fuq ħafna qabad ħafna suġġetti konna on point u apprezzajt ħafna ma qatt iddur li mal lewżaw u buġibt l-affarijiet kif on point. Ħan ħallik tagħlaq inti. L-ewwel qed jiena ħatiej neġgħek nirringrazzjak tal-qajtni hawn u nirringrazzjak ta' inti bħala bniedem minn int. Għaliex lilin mittiet li jkollu bniedem u hekk indaw l-affarijiet l-lum ġurta m'għadhomx jagħmlu bihom ma nara l-bniedem hawn ġew x'għandu vera. U minn dak li tkellimt miegħek b'mod personali, vera ferraħni.
U mort id-dar kont laħħar darba u ħallejt lisens ta' paċi ġofija. Literalment ħallejt lisens ta' paċi. Vera ħadd gost li tqajt ma' bidem bħalek. Nixtieq li nħalli l-konklużjoni ta' din l-intervista fidejk. Li jiena wkoll sinċerament jiġifieri ħadd gost ħafna nitkellem miegħek u rejt li jaħidni nifsek ukoll bħala bniedem matur li għandek ħafna sens ta' dialogu. Imma ekku, ejjew narfu aħjar id-dinjità tagħna u l-missjoni li għandna. Kull bniedem għandu missjoni nobbli fil-ħajja tiegħu. Semmejt li m'għandniex dritt li nżommu l-ferħ tagħna għalina nfusna, naqsmuh mal-oħrajn. Niċċelebraw aħna ħafna festi li ikunu għalina, per eżempju, naraw fil-miliet kemm isir ġbir, qotjiet ta' karità. Il-poplu tagħna huwa poplu ġenerus. Però l-ġenerożità hija nruha mhux biss fil-fatt li indaħlu jdejna fil-but u noħorġu 10 jew 20 jew 50 euros, hija nruha wkoll fil-fatt li naċċettaw lil min hu differenti. Politikament, għarissa dal-waqt issa f'Ġunju jkunna elezzjonijiet, imma jew ma nħallux il-politika sir okkażjoni ta' firda bejnietna. Nħallu iżjed lill-Alla li jagħmilna kapaċi nbidlu mhux l-istrutturi, imma nbidlu l-lub. Il-politika tista' tbiddel l-istrutturi, imma mhux il-lub. Huwa dan li għandna bżonn, bidla fil-lub. Sabiex inkun nista' naċċetta lilek kif int. Mingħajr ma tippretendi li inti ssir Patri Giorgi ieħor. U dan nawgura lill-poplu tagħna. Prosit. Grazzi ħafna, nispera li ħadtu gost bid-diskussjoni li kellna llum u minn qalbi nerġa' nirringrazzjak. Nixtaq li ma nista' jaħdu x'arċisqof emeritus imma bħala Patri Dominikan. Nirringrazzjak. Grazie a voi. Grazie a voi.